Il-mexxej Laburista Joseph Muscat akkuża lill Prim Ministru Lorenz Gonzi li konxjament baqa' jaħbi l-korrespondenza li ntbagħtet mill-Kummissjoni Ewropea f'Ġunju li għadda dwar l-estensjoni tal-Power Station f'Dellimara. Dan minkejja talba li saret mill-kelliem għall-affarijiet Ewropej Luciano Busuttil. Dak li m'għamilx Lorenz Gonzi ħanamlu aħna llum u llum ħankun qegħdin nqasmulkom il-korrespondenza illi l-Kummissjoni Ewropea bagħtet lill-Gvern ta' Lorenz Gonzi fit-3 ta' Ġunju li għadda u li Lorenz Gonzi konxjament għażel li jżomm maħbija mill-poplu Malti Wawċi. Li kieku għall-Prim Ministru dak li ħanejdu illum mhuwiex magħruf. F'littra firmata mill-Viċi President tal-Kummissjoni Ewropea Michel Barnier jingħad li l-bidla fil-liġi ambjentali ma saritx kif qal il-Gvern biex tkun konformi mal-leġiżlazzjoni Ewropea. Ġifieri, l-iskuża li ħarġu bija Lorenz Gonzi u Austin Gatt illi l-liġi bidluha biex ikunu konformi mal-Ewropa hija gidba. Gidba faħxija li issa anke l-Kummissjoni Ewropea stess qed tgħid din il-bidla ma kinitx meħtieġa sabiex tkun konformi l-liġi Maltija mal-liġi Ewropea. Il-Kummissjoni Ewropea akkużat lill-Gvern Malti b'diskriminazzjoni favuri l-BWSC. Dan fil-waqt li kkunsidrat il-bidla fl-ispeċifikazzjonijiet tekniċi fi stadju tard tat-tender bħala ksur tal-prinċipju ta' ugwaljanza u non-diskriminazzjoni. Il-Kummissjoni Ewropea l-istess kif għamel l-Awditur Ġenerali tkellmet dwar in-nuqqas ta' informazzjoni li ingħataw il-kumpaniji li tilfu l-kuntratt, nuqqas li jmur kontra d-Direttiva Ewropea u li jagħmilha impossibbli għal dawk il-kumpaniji biex jappellaw fi żmien. U kull darba li konna nqajmu dan il-każ niftakar sew Varist u jien kien jgħidulna ma appella ħadd kif qegħdin titkellmu intom. U kif qal l-Awditur Ġenerali fir-rapport tiegħu u issa ttenni l-Kummissjoni Ewropea, ma appella ħadd għax ħadd ma kien jaf li ngħadd din it-tender. Ħadd ma ġie infurmat. Il-każ BWSC reġa' fi żmien fejn l-istejjer dwar nuqqas ta' trasparenza, intħil fil-kuntratti u commissions reġgħu feġġew bil-kbir għal il-mexxej Laburista. It-ħassib tal-Kummissjoni Ewropea, jgħid Joseph Muscat, jirriflettu it-ħassib espress mill-Awditur Ġenerali u mill-Partit Laburista. Immissa f'dan l-istadju hemm in-neċessità ngħid jien illi Lorenz Gonzi jippubblika immedjatament x'wieġeb u lill-Kummissjoni Ewropea. Il-konferenza tal-aħbarijiet kienet indirizzata wkoll mid-deputat Laburista Evarist Bartolo li ta' informazzjoni dwar id-dettalji ġodda li preżenta lill-Awditur Ġenerali dwar dan il-każ. Id-dettalji jitfgħu dawl fuq ir-rabtiet li jeżistu f'dan il-kuntratt bejn il-Gvern, il-Partit Nazzjonalista, kumpaniji privati kif ukoll avukati, awdituri u uffiċjali pubbliċi. Evarist Bartolo żvela kif il-BWSC hija sussidjarja tal-kumpanija multinazzjonali Mitsui Engineering and Shipbuilding Co. Limited. B'din tal-aħħar hija proprjetà tal-Bank Ġappuniż Sumitomo Mitsui Banking Corporation. F'nofs l-2005 l-Gvern u l-Korporazzjoni Ena Malta isselfu s-somma ta' 210 miljun euro mill-Bank Sumitomo biex jiffinanzjaw il-proġett. Dan ifisser li l-Gvern u l-Ena Malta isselfu l-flus minn dan il-Bank Ġappuniż biex jiffinanzjaw proġett li se jsir mill-istess bank. Rabta oħra li teżisti f'din il-kobba mħabbla hija l-involviment tal-kumpanija tal-awdituri KPMG. Il-KPMG li hija l-kumpanija tal-awdituri tal-BWSC u tal-Bank Sumitomo tqabdet mill-Gvern Malti biex tagħmel studju dwar kemm għandhom jolew il-kontijiet tad-dawl u l-ilma. Il-Gvern Malti qabbad lil KPMG biex tagħmel dan l-istudju fl-istess żmien li kienet qed issir l-għażla tat-tender. Evarist Bartolo jgħid li dan sar sabiex l-Ena Malta tkun tista' tħallas id-dejn li għandha mal-Bank Ġappuniż u biex ikollha flus biex tħallas id-dejn li qed tagħmel biex tibni l-impjant il-ġdid. Dawn il-kumpaniji kollha tal-MES ġew aġevolati u sabu għajnuna kbira kemm minn persuni lokali kif ukoll minn kumpaniji lokali kif ukoll mill-Gvern li biddel il-liġi, biddel il-politika tiegħu li qal li l-Power Station kellha tibda taħdem bil-gass, l-estensjoni ġdida, dawwara biex taħdem bil-heavy fuel oil u hekk għamilha possibbli għal BWSC li tieħu il-kuntratt. Il-Gvern u l-Ena Malta l-għajnejhom ukoll għal fatt li subcontractors tal-BWSC, jiġifieri l-kumpaniji Varsilla, ABB, Siemens u Powells, il-koll instabu ħatja b'korruzzjoni, frodi jew ħasil ta' flus. Evarist Bartolo jgħid li f'din l-istorja kollha huwa diffiċli ħafna biex tara fid-differenza bejn l-interess privat u l-ġid pubbliku.
Il-kumpanija lokali ta' Zarjan Vassallo, ex-sindku tal-Partit Nazzjonalista u benefattur kbir tal-Partit Nazzjonalista, hija l-kumpanija tal-inġinerija tal-kostruzzjoni li se tibni l-estensjoni tal-Power Station. Fi żmien meta ċ-chairman tal-Lena Malta kien Alex Tranter li huwa direttur f'waħda mill-kumpaniji prinċipali ta' Zarjan Vassallo. L-istess uffiċċju legali li iddefenda lil Joseph Mizzi quddiem l-Awditur Ġenerali li akkumpanja l-uffiċjali tal-BWSC għand l-Avukat Ġenerali. Nies li jagħtu pariri legali lil Lena Malta li jekk ikun hemm libel tal-Partit Nazzjonalista jiddefendu huma. Dawn kollha jinsabu taħt l-istess uffiċċju legali. F'dan il-każ jgħid Evarist Bartolo, il-Gvern ħoloq l-ambjent adattat biex il-korruzzjoni mhux biss ma tinqeritx, iżda titħalla tkompli tikber u tinfirex.